Il-programm ta' trasformazzjoni tal-Bank of Valletta se jkun lest sena qabel iż-żmien mitlub mir-regolatur. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Mario Mallija waqt intervista fuq il-programm Flusek li xandar fuq Net Television. Diġà konna kommettejna ruħna li l-pjan nagħmluh f'sentejn. Ġifieri l-urġenza nafu l-ħtiġa tal-urġenza u l-bank għandu s-sens tal-urġenza. Ġifieri aħna l-programm ħanamluh f'inqas żmien milli tan-regolatur. F'dawn l-aħħar ġranet il-BOV kien fiċ-ċentru tal-aħbarijiet wara li kienet żvelata ittra li ntbatet lill-management tal-bank mill-MFSA sabiex iwettaq numru ta' riformi importanti u fi żmien qasir. Waqt l-intervista Mario Mallija qal li l-Bank of Valletta bħal ħafna banek oħrajn għaddej minn proċess magħruf bħala de-risking li jfisser tnaqqis tar-riski li bank jista' jkun espost għalihom. Peress li l-Bank of Valletta għandu kważi nofs id-depositi u s-self tal-pajjiż, ir-riski li jista' jkun espost għalihom jistgħu joħolqu problema l-ekonomija Maltija. U għalhekk li l-proċess fil-Bank of Valletta aktar xjattira aktar attenzjoni mill-awtoritajiet meta mqabbel ma' banek oħrajn. Dwar it-tmiem tal-kuntratt tal-aħħar Correspondent Bank, il-kap eżekuttiv tal-BOV qal li l-bank għandu 6 xhur ċans sakemm jalaq dan il-kuntratt. U ħabbar li l-BOV kważi konkluda ma' bank ieħor biex ikun hemm aċċess għal tranzazzjonijiet bid-dollaru Amerikan. Fil-fatt tagħna 6 xhur, ir-regola hija xarejn, is-soltu tuk xarejn meta jkun hemm tat-tip ta' relazzjoni. Tawna 6 xhur u bi pjaċir ngħid li kważi wasalna biex nirreplacejaw dan il-bank u jkollna nikkonkludu ftehim ma' banek oħra. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta qal ir-riżultati għall-ewwel nofs ta' din is-sena li mistennija jkunu pubblikati fl-aħħar ta' Lulju huma riżultati sodisfaċenti li kienu skont il-previżjonijiet tal-istess bank.